Ġimgħa wara li aktar minn 500 sajjied ingħaqdu wara żewġ kooperattivi tas-sajd fi protesta kontra dik li sejħu bħala l-politika arroganti li qed jimxi biha l-Gvern, id-Dipartiment tas-Sajd organizza laqgħa għas-sajjieda. Il-laqgħa saret l-4 filgħodu f'Marsa Xlok. Fi kliem is-sajjieda, il-futur tas-sajd tat-ton huwa wieħed iswed. Meta jmorru jiddiskutu, ma jiddiskutux mal-Ewropa jew mal-ICCAT li Malta għandha 75 bastiment. Meddet wasal biex jispiċċa. Min fej ħarrabbowhom jien il-familja tiegħi, min fej ħankomplu ntjiebu l-għajxin tagħna aħna. Hemm ċerti sajjieda ħajibqgħu jaħdmu dawk it-38 mill-istaġun tat-ton, imma 38 l-oħra jiddispjaċini ngħid li għal sħabi li qatalhom rashom għad-dritt li ma jistgħux jaqbdu qasdik il-menu dawk iż-żewġ ħtiet li kien baqalhom. Qed jgħidilhom żarmaw. Il-Ministru fil-protesta li għamilna qal li ħajjavalwa il-proposti li għamlet l-kooperattiva u d-direttur illum ġie b'dawn ir-regoli, jaqranna dawn ir-regoli u qal li minn dakinhar sal-lum laqqas biss intaqgħu il-Ministru. Il-laqgħa kienet indirizzata mid-Direttur Ġenerali tas-Sajd Joe Caruana li konferma ma' One News illi diġà ttieħdet id-deċiżjoni illi joqsu bin-nofs in-numru tal-liċenzji tas-sajd tat-ton. B'kollox hawn 67 liċenzja. Jridu joħorġu liċenzja għal 38 longliner jew inkella 28 longliner u one persiner għaliex għandu daqs one persiner għandu daqs 10 longliner. Caruana konferma wkoll li l-Gvern għandu sa 12 ta' Jannar li ġej, 15 il-ġurnata oħra biex jinforma lill-Unjoni Ewropea bil-pjan tiegħu dwar it-ton. Iżda żewġ kooperattivi tas-sajd mhumiex sodisfatti bl-atteġġjament tal-Gvern. Mhux tal-li maħniex sodisfatti tal-li ġie konfermat tajjeb illi dik l-evalwazzjoni li qal il-Ministru pubblikament fuq it-television qed issir ma qed issir xejn, ġie konfermat ma qed issir xejn. Illum ġejna hawnhekk ġew laqgħu is-sajjied hawnhekk tajjeb biex jgħidulhom x'inhi l-mannara kif ħajaqtawlhom rashom. Fuq it-ton mill-jidher laqqas ħadd ta' każ il-proposti tal-kooperattivi, ma nistax nifhem x'direzzjoni hemm għal dal-Ministeru. Mistoqsi x'inhu l-futur tas-sajjieda tat-ton Rejbu ġejja wieġeb hekk. Giljottina. Giljottina. Il-futur hu iswed giljottina. Il-laqgħa illi suppost kienet waħda ta' konsultazzjoni damet madwar satejn u f'ċerti ħinijiet kienet waħda mqalqla.